Kif indunajtu għanna lil Kane Said mill-Fondazzjoni ta' Lob Responsabbli. Ovvjament Kane jiġi hawnhekk biex ikellimna ftit żgħira dwar meta aħna nilagħbu il-limitations x'għandhom ikunu. Insellimlek l-ewwel net Kane. Insellimlek Romilda, ninsab tajjeb. Jien inni ma niltaqa' miegħek, kellna ċans niltaqgħu fis-sena 2018. Ekku. Mela, illum ser ikollna ċans biex nitkellmu fuq il-formula ta' esklużjoni. X'inhi din il-formula Kane? Sewwa, mela, aħna bħala fondazzjoni ħanibda minn hawnhekk. Maħniex kontra il-lob rikreattiv meta il-lob isir bħala attività ta' divertiment. Issa aħna nidħlu fix-xena dejjem nirrepeti meta dik l-attività il-persuna tkun qed tilab tibda bil-mod tiftaħ it-tieqa għall-vizzju tal-lob. Tibda tagħti importanza żejda lill-lob, tqatta' ħafna ħin tilab, il-limitu tal-kontroll, il-limitu tar-responsabilità tibda titilfu kemm bħala limitu ta' ħin li nerġa' nirrepeti tibda tqatta' ħafna ħin tilab u kemm bħala limitu ta' kontroll finanzjarju. Illum tilab ammont, għadha tilab ammont doppju, titilfu dak l-ammont u terġa' tilab biex tirkupra u tkompli terbaħ. Hemmhekk aktar ma jgħaddi l-ħin, aktar il-persuna tibda taqa' fil-lob kompulsiv u l-lob kompulsiv iwassal għal-lob patoloġiku. Lob patoloġiku x'inhu? Meta il-persuna first and foremost activity in her life tkun il-lob. Jiġifieri fiex ħin tqum filgħodu minflok tħabbel rasa biex din tieħu l-breakfast l-ewwel tla ta' filgħodu moħħa jmur jien xser nilab. Ekku, tibda tonfoq ħafna flus fil-lob minflok tonfqu f'servizzi ta' għajnuna lill-familta, flok tixxi kartuna ħalib u daqsxejn ħobs tilab. Flok tieħseb it-tfal tagħha tilab. Flok tqatta' il-ħin tagħha mal-maħbub, ir-relazzjoni soċjali mal-ħbieb, fuq ix-xogħol ma tibdix tikkonċentra, imma il-moħħ tal-persuna jibda moħħu dejjem fil-lob. Dejjem jew dan fuq il-lob. Iva. Xi ħaġa simili ma mhux l-istess ħaġa fuq gaming u ħafna drabi l-online shopping. Għaw ċertu nis li jiġu addicted bl-online shopping. Ir-responsabilità jiena dejjem nisħaq, mhux biss fil-lob illum il-ġurnata, ovvjament. F'kollox qed issemmi inti l-xiri. Jekk inti ma żżommx mal-linja tal-kontroll, kemm ta' ħin u kemm ta' flus, inti tibda bil-mod il-xiri servizzju. L-issir bil-mod shopaholic. Shopaholic twassal għal-faqar kważi. Ekku. Allura kif tista' persuna tikkuntattjakom biex timla din il-formula ta' esklużjoni? Iva, mela aħna bħala fondazzjoni nipproċessaw il-self-bearing forms, formuli ta' esklużjoni. X'inhu huma dawn? Persuna li tkun qed tbagħti mill-vizzju tal-lob iċċempel il-linja ta' għajnuna tagħna nazzjonali 1777 tagħmel appuntament tagħna f'konfidenzjalità assoluta. Tiġi hemmhekk qegħdin naraw il-formula. Fuq l-iskrin tat-televiżjoni tagħna. Tiġi fl-uffiċini tagħna, nerġa' nirrepeti iżżomm il-konfidenzjalità assoluta tagħha u aħna ħanejnuha. Ħanimlew il-formula flimkien mal-persuna u hemmhekk il-persuna tkun tista' teskludi lilha nnifisha għal 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Issa hawnhekk inħobb nirrimarka daqsxejn punt importanti li jekk il-persuna tixtieq teskludi lilha nnifisha għal perjodu indefinit, importanti li magħha ġġib il-ċertifikat mediku li fuqu ikollha miktub li qed tbagħti mill-vizzju patoloġiku tal-lob. Din iċ-ċertifikat ovvjament ikun iffirmat minn professjonista fis-settur tal-mediċina. Jekk tippermettili wkoll insaqsik, huma bil-fors iridu jiġu għandkom jew inkella jistgħu jimlew din il-formula minn online biex verament ma jersqux forsi huma jixtuqux li jidħlu fil-premises tagħkom, fil-post tagħkom. Iva, il-formula tista' titniżżel minn fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Tista' timtela wkoll minn ħwienet tal-lob jew inkella casinos
ukoll. Alright. Dawn il-self-bearing forms jintbagħtu kollha kemm huma minn madwar Malta u għawdex lill-Awtorità Maltija għall-lob u l-Awtorità Maltija għall-lob tibgħathom lilna biex aħna nipproċessawhom. Aħna indaħlu l-informazzjoni kollha fuq Central Database System kif il-persuna li tkun eskludiet li l-nifisa teskludi pereżempju li l-nifisa l 6 xhur u wara ġimmatejn tlieta din il-persuna terġa' taqa' u tmur f'kazino u tipprovdi d-dettalji tagħha, hemmhekk il-kazino permezz ta' din is-Central Database System tixel bozza ħamra u l-persuna ma tkunx tista' tidħol ġo dawn il-land-based gaming parlors. Nerġa' nirrepeti, esklużjoni minn ħwienet tal-lob jew inkella kazinos liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-lob. Il-Malta Gaming Authority. Ekku. Tajjeb ħafna. X'inhu l-ħsieb għal quddiem viżavi formuli ta' esklużjoni? X'inhi il-Unified Self-Exclusion System? Sewwa. Skont il-liġi ġdida tal-lob approvata mill-Parlament f'Awwissu li għadda, il-konċett ta' Unified Self-Exclusion System huwa dan. Aħna ħankun qegħdin naħdmu id fit mal-Awtorità Maltija tal-lob. Skont il-magazine iGaming Capital għas-sena 2017 kien hemm 790,000 persuna li eskludew lilhom infushom minn online websites liċenzjati mal-Awtorità tal-lob. 790,000. Iva. Kważi 800,000. Ixorbu mill-ewwel għax l-espresso għandu tendenza jiksaħ mill-ewwel anke. Jinġelesta xrobtu. Grazzi ħafna. X'qiegħed ngħid hawnhekk? Il-self-bearing forms bħalissa qegħdin għal land-based gaming parlors, ħwienet tal-lob jew kazinos liċenzjati mibnijin fuq l-art biex infehmu lin-nies. Issa l-awtorità qed issib li hemm ħafna nies qegħdin jeskludu lilhom infushom minn websites individwali liċenzjati mal-Awtorità tal-lob. Issa, il-konċett ta' Unified Self-Exclusion se jkun li l-persuna tkun tista' teskludi lilha nnifisha mill-land-based gaming parlor u fl-istess ħin teskludi lilha nnifisha wkoll ikollha dik l-option li tkun li teskludi lilha nnifisha minn online websites dejjem liċenzjati mal-Awtorità tal-lob. Ħanerġa' nsaqsik ħalli nikkonferma li jien qed nifhem sew biex ovvjament it-telespettaturi nwaslulhom l-aħjar informazzjoni. Qegħdin ngħidu li 790,000 minn Malta. Iva. Fuq online websites. U l-online websites mhux bil-forsi jkunu locally. Liċenzjati dejjem mal-Awtorità tal-lob, mal-Malta Gaming Authority. Mal-Malta Gaming Authority. All right. Iva. Jiġifieri f'kelm oħrek inħarsu lejn popolazzjoni ta' Malta 790,000 qegħdin nitkellmu numru kbir ħafna. Iva, ekku. Issa barra li proċessar tal-formuli ta' esklużjoni, x'servizzi aktar tajnuna intom toffru bħala fondazzjoni tal-lob responsabbli? Barra is-self-bearing forms aħna għandna wkoll nirrepeti il-linja tajnuna nazzjonali iddedikata solennement għal vizzju tal-lob. Din dan min-numru huwa 1777 1777. Persuna tkun qed tbagħti mill-vizzju tal-lob jew inkella raba persuni tal-madwar il-persuna avvizzjata jistgħu iċemplu fuq dan in-numru, hemmhekk għandna staff, call center staff imħarreġ sena sħiħa fejn se nisimgħu l-istejjer tagħkom u se nagħtukom l-għajnuna. Dan is-servizz ikun miftuħ x'ħinijiet bħala telefon? Iva, mis-7 ta' Jannar li għadda dan is-servizz ftaħnih 24 sija kull jum. Tajjeb, 24/7. Salħat, Iva, biex inkomplu inwessaw il-firxa ta' għajnuna tagħna. Nisimgħu l-istejjer tagħkom u naħdmu id fit ma' aġenziji terzi fosthom il-setqa, l-FSWS, Gambling Anonymous, immexxija mill-Caritas, Richmond Foundation ukoll u aġenziji varji oħrajn. Ħafna drabi nisimgħu l-istejjer u nirreferu għal għajnuna terza biex niftehmu minn dawn l-organizzazzjonijiet. Importanti ħafna minn hawnhekk nagħmel daqsxejn punt li nkomplu naħdmu id fit għaliex il-vizzju tal-lob hija xi kultant karba sikta imma importanti immens li nisimgħuha u noffru sa fejn nistgħu dejjem l-għajnuna tagħna. Jien minn hawnhekk kejn nixtieq nirringrazzjak tal-issib il-ħin tiġi hawnhekk fil-programm Kalamita.
ħafna drabi meta ma nkunux għaddejjin minna sitwazzjoni ma nindunawx li hija problema jew inkella tista' tikkawża problema ma fiex ħin nibdew nisimgħu nies bħalek jispjegawlna hemmhekk inti ġibna f'ċertu realtà fejn nibdew naraw iva. Forsi minn hawnhekk hawn telespettaturi li din jarawna jgħidu iva jiena għandi vizzju li filgħodu fiex ħin l-ewwel ħaġa li naħseb huwa jien kif ser nilab. Mela f'dak il-każ importanti tibqgħu anonimi, ħadd mod jgħidilkom biex intom tmorru tgħidu isma' jien jisimni Romilda Baldacchino u nixtieq daw insolvi dawn il-problemi. Le bqgħu anonimi ċemplu 1777 jiġifieri 1777 u hemmhekk intom għandkom din il-linja miftuħa 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa biex intom hemmhekk titolbu l-għajnuna. Grazzi li l-ekkejna l-darbohra, il-komplament tal-war nofsnar tajjeb, sakemm nerġgħu niltaqgħu jien u int. Ħanaraw issa xi jmiss fil-programm Kalamita, importanti dejjem li tibqgħu seguna.